L-aħbar li d-deputat Laburista Edward Zammit Lewis ġie mminat fil-proċess għall-imħallef fil-Qorti Ewropea fi Brussell ġabet stmerrija minn bosta. Mhux l-istess jista' jingħad għal ħud deputat nazzjonalista Carola Aquilina Robert Aquilina, il-President Onorarju tal-Aqda Repubblika. Dan hekk kif kitba fuq il-midja soċjali Aquilina ddieħak b'din l-aħbar. Hawnhekk Robert Aquilina qal li l-istituzzjoni Ewropea qalu lil Zammit Lewis sabiex ma jieħux il-bib ta' barra. Zammit Lewis qal li fl-intervju li kellu fi Brussell wara xhur ta' preparamenti u sagrifiċċji personali ġie mistoqsi fost l-oħrajn dwar ħwejjeġ oħra li m'għandhomx jaqsmu mal-pożizzjoni li kien innominat għaliha filwaqt li esprima d-dubji tiegħu. Innota kif kien hemm uħud li għall-interessi personali ippruvaw jimminaw din in-nomina minn ġewwa u minn barra u mhux l-interess nazzjonali fosthom il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista kien tal-istess fehma bħal ta' Robert Aquilina li attakka u feraħ b'din l-aħbar. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-Oppożizzjoni u l-fazzjoni estremista tagħha ikkonfermat kemm bla diċenza u kapaċi tagħmel attakki insensati anki kontra pajjiżna akkosta li tipprova tiskorja punti politiċi. Intqal li mhux tabxejn ħalfet li se tagħmel gwerra qaddisa.